Ġorġ Farrugia minn Għawdex, kedin fil-limiti tal-Arb, fejn kiet naħdem. Bdejt tarġakeb fi trade schools biex nitalem din is-sena tal-ġullerija. Issa inni hawnhekk 41 sena u dejjem kedna ħarsu l-qudiem. Bdejt jien, dis-sena ma kienx fil-familja. Nisperaw li issa għandi żewġ tfal ikomplu huma fix-xogħol tal-arġenterija. It-tfal, wieħed għandu iżjed dikrarti ġafeħ, allura iżjed jintafa fuq id-disin u fuq t-xorta xi modellar fuq il-wax biex nikkastjawhom. L-ieħor għalissa iżjed donnu qed jitħarreġ iżjed f'kull settur. Iż-żgħir, ma jaħdem ukoll xi filigranu u jagħmel ċertu xogħol ta' ġullerija wkoll waħdu. Joġobni x-xogħol tal-idejn ukoll fejn jiġi il-carving ukoll ġifieri. Imma d-disin importanti daqs li kemm ġiet taħdmu. Mingħajr disin irid ikollok il-bażi minn fejn tibda u tispiċċa minn banda, ġifieri disin importanti ħafna. F'każ li jkun hemm persuna li tkun trid xi ħaġa speċifika li tixtieq tagħmel, f'dal-każ inkunu rridu mmorru aktar għal persuna xi trid. Imma f'każ li nkunu rridu nagħmlu xi ħaġa aħna jien naf noħolqu xurkett li forsi ma rajniex jew ġiet idejja jien naf inspirata bin-natura jew jien fejn jidħol l-element li koll il-freedom li nkun nista' nagħmel xi ħaġa unika u tipo ma nistax ngħid li tiegħi imma nkun forsi rajta x'imkien, imma l-biċċa kbira nieħu pjaċir aktar meta nkun nagħmel xi ħaġa li bniedem ma ġiex qalja milli hekk, tifhem, nkun irid xi ħaġa li nixtieq nagħmilha minn qalbi u nieħu dak il-ħin u jkolli dak il-freedom li nkun nista' nagħmilha kif irid bażikament. L-ewwel f'dal-każ nitħattu fuq il-fidda, bil-fidda pura nħartura r-ram biex inniżluha 9 to 5 ħabba l-bolla dik biex ikun iżjed artab. Peress li l-fidda pura tkun iżjed radba. Allura nħartulu r-ram biex ikun iżjed ta' ċertu saħħa. Dejjem kif suppost u kif tajt il-liġi u l-bolla għalhekk qiegħda bħala il-kwalità qiegħda tajjeb skont il-liġi li tajlek tal-konslu ġifieri. Dan issa tfajna il-materjal ġal-griġjol. Minn hawnhekk ħanpoġġuh ġal-furnell, li hu speċi ta' forn, nixelu il-berne, din hija l-ġostra fejn ħanpuru l-materjal ġa fiha, irdu saħħu wkoll. ħalli jiddew bġa feħ, sa xin tagħmlu jew ġal-inguttiera, jew biex tagħmel il-fil, jew inkella ġal biex tagħmel il-pjanċi. Dan periodu dejjem jiġi magħlu Cripple One
l-1000. Proċess kemm idun kisu, jiddependi l-ewwel ħaġa kemm sa ddewweb ġal griġġjol, kemm sa tagħmel. Jieħu dak li kisu kwarta. Le ma tantx idun xu bener ikun f'saħħtu ħafna iżjed, mhux bħal dak li nissarġawha, ġifieri totalment differenti ikun f'saħħtu. Niftħu li ngħidu dak jisar forma ta' fejn urajna l-materjal. Hemmhekk il-pjanċa fejn hi. Issa f'dan każ ħalluha tiksaħ, ħallu mbagħad ngħaddu l-kumplament tal-proċess li tkun tittamel biha dik. Jew takta, f'dal każ neħu eżempju l-ismijiet li qegħdin jagħmlu ħafna llum, jew taħħom minn din il-pjanċa, jew tkun ħadha xi ċurket, hemm ħafna. Il-proċess fuq dil-magna jiġi wara li nkunu dawwibna il-fidda f'dal każ u għamilniha ngotta biex nixbduha bħala wajar biex nkunu prosejrin biex nagħmlu il-proċess tal-filigranu. Hawnhekk jieħu dak xejn tul mhux ħażin. Għaliex għax din tkun magħluqa, għaw daw żewġ rombli hawnhekk ikunu magħluqin tiftaħha, ċin tiftaħ minn hawn tibda tgħaddihha mill-ewwel waħda u dejjem tarak ġar istess tratta kanal biex niftehmu sa xintalak il-rombli ma' xulxin. Ħanibda anarikom u dejjem talak bil-mod il-mod sa xejn ir-rombli jingħalqu kollha kemm huma. Ma dejjem ġa l-istess kanal li tkun qed tagħmel. Hawnhekk sa xejn tgħaddi tal-filigranu biex tagħmilhom kollha. Issa ma sa xejn tasal sal-aħħar kull żewġ kanali minn dawn biex niftehmu trid issaħħan il-materjal għaliex. Għax waqt li qed irrakku l-fidda il-materjal ikun qiegħed jazzarja ruħu. U jekk ma ssaħħanx wara żewġ kanali jibda jinqasam għax jibbiss. Allura nsaħħnuh biex jerġa' jieħu s-softness tiegħu. Ħallih jiksaħ bad tkompli tagħmel il-proċess sa fejn għandek trid tagħmlu. Hawnhekk iż-żewġ rombli inargu ma tistax inkompli jiżed. Allura nerġa' niftaħ, xi niftaħ minn hawnhekk naqbes għat-tieni li jkun imiss. U tarġa' tibda il-proċess bħalma kont qed nagħmel. U hawnhekk wasalna fit-tieni waħda diġà lesti magħluqa. Issa ħanieqaf ħalli nsaħħnuha daqsxejn. Aħna fis-sena ngħidula nirkoċuha, tirkoċi. Hawnhekk insaħħnuha sa xejn tiġi daqsxejn ħamranija, mhux tkun ħamra li tħodd, tkun ħatibda. Ikun biżżejjed daħseb. Saħħa l tiksaħ bil-mod.
Il-proċess tal-wax casting huwa fejn kien hemm ċertu affarijiet li jkunu aktar diffiċli biex tagħmelhom dirett minn materjal qiebes bħal fidda u deb u ħafna materjali oħra. Il-wax jgħinek, pereżempju meta jiġu ċertu xogħlijiet fejn tagħmel affarijiet firqaqat li tkun tagħmel xogħol ta' carving, il-wax hemmhekk jagħmel ħajja faċli ħafna. Bħala wax hemm żewġ tipi. Hemm l-aħdar li huwa daqsxejn iktar jiebes bħala materjal u hemm dan daqsxejn aktar artab. Meta tiġi biex tagħmel pereżempju ċurket li huwa daqsxejn ċanki u rrid ikun hemm ħafna materjal, nibdew minn xi ħaġa bħal din. Ħalli ovvjament ikun hemm il-volum u dejjem tnaqqas skont id-disinn. Bħala xi ħaġa jienaf bħala pendant u xi ħaġa aktar irqieqa, nġibu folji ta' wax ikunu lesti magħmulin skont il-isin li tkun trid, hemm diversi sizes. U bħala ċriket jiġu wkoll lesti. Size, standard size, u mbagħad ovvjament tirranġa skont il-qis ta' dak li jkun. U tkun tista' taħdem ukoll madwaru wkoll. Hemm żewġ modi kif tagħmlu, hemm il-vacuum u hemm ukoll il-casting ġo qisu ramal, qisu tafal. Bejn tafal u ramal. Imbagħad wara dak il-proċess ovvjament isir it-tidwib tal-deb jew fidda u jiġi ippurat ġal-forma. U bekk tarġa' tieħu l-istess forma li tkun għamil bil-wax. Ovvjament meta jiġi il-proċess tal-vacuum, il-forma li tkun għamilt sfortunatament tkun mitlufa. Ġifieri hemm dak l-element fejn ġi toqgħod attent ħafna, ġifieri taf jekk tkun għamilt xi ħaġa li tkun għamilt ħafna sat fuqha, taf tiġi allura ġieli immorru għal proċess fejn nagħmluh bit-tafal. Imma mbagħad inkunu rridu narfu kif naħdmu. Din hawnhekk tippressa anke bil-marter biex tippakjaħ sewwa it-tafal, tafas l-oġġett li jkellek fuqu, jew ġafeh, tagħmel il-parti l-oħra ta' fuq, kompli tappressa fuq l-oġġett ukoll li tkun tittamel, xin tippressa sewwa tagħlak, aw twotti it-tafal, tiftaħ hawnhekk biex imbagħad tagħmel il-ġettijiet minn fejn tpori il-fidda jew id-deb li tkun trid tagħmel. Inkunu nistgħu nerġgħu nieħdu l-forma minn tal-wax biss jekk toħroġ il-forma sewwa bil-fidda jew ngħidu aħna deb, tkun tista' terġa' tikkastja bl-istess materjal li tkun ħriġt fl-aħħar. Dal-ċurket kien waxing bħalma kienet jgħid hija engravja hekk u issa batfajnieh ġot-tafal biex nippressaw noħdu l-forma tiegħu. U qabbadna torx biex inħollu l-fidda u nimpuraħ ġal-ġettu għax tagħmel żewġ toqob waħda biex timpara l-fidda imbagħad tagħmel ġettu li oħra l-arja biex ma jifgax. Il-proċess tal-ħruq tax-xama jieħu bejn 4 għal 6 sat. Wieħed u ieħor biex jinħall il-wax u ovvjament tiġi ffurmata l-forma li tkun għamilt. Dan speċi ta' ġettu fis-sens li minn fejn tpori il-materjal għal ġal-forma. Din hawnhekk hawn ikollha xi tlieta minn dawn biex l-arja x'in tpori l-fidda toħroġ l-arja minn hawnhekk u tibqa' ħirġa sa fejn għandha toħroġ. U bad dan jinkatgħu bis-sega u dan jinqatgħu wkoll. U joħroġ
xi ħaġa. Tibda tirfinaħ biex iġibu aktar smooth. L-ewwel tagħmlu bil-lima mbagħad tagħmlu bis-sandpaper biex jiġi aktar smooth. Mbagħad minn hemmhekk tersi s-size li jkun jrid il-klijent jew hekk. Minn hemmhekk jmorru għall-buffer u jippolixxa ruħu u jkun lest biex jiġi għall-klijent. Hawnhekk il-kontrarju tal-ħadit. Il-fidda xi nissaħħana u tħallija tiksaħ tibqa' radba. Il-ħadit trid taħdmu aħmar nar għax hekk tħallih jiksaħ jibbiss. Il-kontra tal-ħadit jinħadem dan il-fidda u d-deb. Id-deb l-istess kif qed jinħadem il-fidda kif jinħadem il-proċess ta' d-deb ukoll l-istess ħaġa. Hawnhekk ħanibqgħu għaddejjin bil-proċess li kont bdejt fl-ewwel. Minn hekk irid jiġi hekk biex tkun tista' taħdem il-filigrana. Dan jiġi qisu tont. Tirqaq u titwal. Hawnhekk ħanamlu fjura, għana nsibuha bħala rosetta. Għadni kemm għamilt din qisha bħala templet biex jiġu kollha il-petali kollha dak sinsew għal 6 darbiet, ħallejta, issa ħanerġa' nsaħħana dejjem dak il-biċċa xogħol li tissaħħan biex tkompli xejn kienet qed tsarja ruħha biex tirtab. Ħansaħħan bil-burner.
Dal-każ biex tagħmel din rosetta u biex tagħmel din kuruna dal-boċċi kollha. Ġifieri jkunu doppji ara xi trid tagħmel minn dawn. Ġifieri dawn kollha jsiru dan il-mod li qed nagħmelhom issa jiena. Minn dawn ir-rosetti biex bad tagħmelhom doppji talloħħom jishom boċċek u tissarġuhom. Ara kemm trid tagħmel u kemm tieħu xi proċess ta' ħin hemm involut biex issir din l-kuruna. Li tkun ħatamel, jekk ikun f'ċertu fażijiet, pereżempju xi tliet biċċiet jew erba' biċċiet, tagħmelhom kollha differenti, tlestihom, kollha ċatti, timlihom, u mbagħad xi timlihom tibda taqgħad bil-mod il-mod tagħti x-shape ta' dak li tkun kif trid tagħmel. Ir-relazzjoni tagħna hawnhekk aktar ingeroggu ma' xulxin u niċċajtaw hekk. Min ikollu bżonn ngħinuh ovvjament, jew tiġi xi idea ngħidlu isma' dik hekk jew dik forsi tiġi aħjar hekk. Fimt? Ingergu xi daqsxejn ma' xulxin, bil-movie, familja. Mena, ma nkabdu dan. Għax dejjem iridu nixxejru minn hawn. Dik tvorru il-qabel. X'hu? Il-qabel naqas jġibu. Għandi. Dak mhux ħabel, dik jgħidula ftila. Ħallik minn qabel. U li għalaf niftehmu. Li aħna ħares argumentaw biss. Size 57, write the name, telephone number. Jekk tara s-sardatura tiġri fejn tissardja. Dik lesta s-sardjata. Għalissa, qabel kont ma nuża xejn, illum spiċċajt nuża n-nuċċali u lenti xieri, għax trid tikellek għajnejn tajbin għal dax-xogħol. Plus il-paċenza trida wkoll. Issa, ħanurikom kif issir il-miri ta' ġewwa. Pinzetti għal-fulugran se tuża l-pinzetta biss ġifieri għal-fulugran u t-tnalji u dal-affarijiet. Ma tax xogħol ieħor, tuża ċertu tnalji iżjed, ċertu saħħa. U din il-pinzetta biex nispjegalkom ukoll fiha qiegħda ċertu angolatura. Inti waqt li taħdem il-fulugran u taħdem hekk.
Jekk tkun tida l-ponta kemm iddawwar hekk u tiġi bil-ponta. Imma l-importanti li taħdem bija hekk. Mal-furgranu. Naraw kemm irridu ndawruha. Dan li konna għedin namlu, kont namel dan, li jgħidulu l-mat. Dan huma tipi ta' mili tal-fulugranu, ġermiza per eżempju, għajn bissek. F'dan il-każ, il-fir ta' ġewwa huwa magħmul mhux Sterling Silver 9 to 5 fid-dapura dak biex ikun iżjed arta biex ikun tista' iżjed flessibbli biex taħdmu. U jkun irrikjek xi 0.25 of a millimeter mubrum ma' xulxin u jerġa' jkun iċċattjat. Dik għandna l-ewwel waħda. U tkompli sejr il-proċess waħda sa xejn timnija. U plastik mbagħad tissaldja terġa' għax inkella jaqa' kollox. U mbagħad ittallagħha ma' f'żboċċa. Għax inkellek tnejn. Tissarġuhom ma' xulxin. Da xogħol jina għalijom, laqas nista' jisu bħala xogħol għax tipo jiet nħossu fija ġifieri u nagħmlu bla bda sforz. Huwa passjoni u tiġi jaw mistrieħ tiltaqa' ma' ħafna nies ġew barranin diversi postijiet mid-dinja. Jiġi xi karattru li ndulaw. Iva, nelatini ġi jaw ovvjament. It's a Maltese one, yes. Huwa mument fejn jiena nkun ġejtaw biex nesprimi l-arti fija. Tieħu sodisfazzjon waqt li taħles mill-oġġett li tkun għamiltu. Kien tara hekk lest u ovvjament il-klient jieħu gost jaraħu ferħan bih toħodha s-sodisfazzjon. Jina li għal soddisfazzjon li minn dik xi ħaġa materja prima u tagħmel dik xi ħaġa li jkun il-klijenti speċjalment dik li jkun forsi jurnaw x'affarijiet minn dik il-materja prima ġib dak l-oġġett li tkun qed tagħmel u l-klient ikun sodisfatt ikun hemm dik iċ-ċertu pride ġa fiku. U nisperaw li ma jaqafx tax-xogħol.